Jason Azzopardi jinsisti li rapport tal-Awditur Ġenerali fejn qallu li ndaħal meta mhux suppost tah ir-raġun. Fil-fatt l-Awditur innota l-intħil ta' Azzopardi fi żmien meta kien Ministru f'sejħa ta' garax f'Santa Luċija, lokalità mid-distrett li tiegħu huwa deputat. Minkejja li kien hemm 3 persuni oħra li esprimew interess għal din il-proprjetà qabel, permezz tal-intervent ta' Azzopardi, il-permess ħareġ lill-individwu magħżul ġurnata qabel l-elezzjoni. L-Awditur Ġenerali għamilha ċara li ma kellux ikun hemm intħil ta' din il-kwalità u minflok jispjega, Jason Azzopardi jinsisti li r-rapport jagħtih ir-raġun. Mela, ir-risposta hija sempliċi ħafna. Il-rapport tal-Awditur Ġenerali li tani raġun. Mafus kif jista' jkun jemmen li għandu raġun meta r-rapport tal-Awditur huwa ċar, Jason Azzopardi wieġeb hekk. Għax il-liġi tagħti dritt il-Ministru tal-Artijiet fil-fatt l-Awditur stess fil-rapport tiegħu jgħid ċaru tont illi encroachments ġodda jiġu iffirmati mill-Ministru. Staqsejna wkoll il-Jason Azzopardi jekk fiċ-ċirkostanzi huwiex favur jew kontra li jibqa' sospiż il-ftehim dwar iż-żona Schengen fid-dawl li l-Partit Nazzjonalista qed jitkellem dwar sigurtà. Dan wara li l-kap tal-Oppożizzjoni kiteb hekk fuq Twitter. No way, Joseph Muscat. Hands off our EU right to travel freely to Europe. Iżda hawn Azzopardi irreaġixxa hekk. Fiċ-ċirkostanzi preżenti intom favur jew kontra li jingħalaq ix-Schengen. Grazzi ħafna, mistoqsijiet ħannihom. Grazzi. Grazzi. Mistoqsijiet ħannihom fil-bidu, għadlek. Tista' tismurhom flimkien. Le, grazzi ħafna. Good day.